Suġġett li diskutajni ħafna fl-ewwel sensiela tax-xitwa u ħassejna l-bżonn li nerġgħu nagħtu spazju li dan is-suġġett huwa suġġett għall-qalbi ħafna, is-suġġett tal-fostering. Fl-istudju ma' John Rolle u ma' John għandna wkoll mistiedna li għandha ovvjament l-esperjenza f'dan il-qasam għaliex għandna wkoll Nicolette Camilleri. John, għajdina xi ħaġa fuq il-Nicolette naturalment u l-esperjenza. Ħafna dawn minn nitkellmu dwar l-esperjenza tal foster care, importanti li nġibu foster care nagħmel. U sa l-esperjenza li għandha Nicolette hija esperjenza ta' xi ħadd li beda minn żgħir u bil-mod il-mod issa qed naraw il-frott ta' din l-esperjenza. U naħseb l-esperjenza sabiħa għandha Nicolette hija wkoll ir-relazzjoni mal-Bird Family li hija wkoll sabiħa u naħseb dik xi ħaġa importanti. U anke l-aħwa fis-sens it-tifel foster ma' t-tifel tagħhom. Naħseb dik huwa esperjenzi żbieħ li nistgħu nitkellmu dwarhom. Diġà fil-fatt semmejt aspetti differenti li il-komplessità tal-fostering, Nicolette, ħafna nies jibżgħu minnu propju minn dawk l-affarijiet li jagħmlu l-esperjenza tiegħek sabiħa. Li inti għandek kontatt tajjeb mal-familja li dan it-tifel li trabbu intkom qiegħed jikber qegħdin taraw l-iżvilupp fih u qed taraw anke kambjament u relazzjoni mal-familja tiegħek ukoll, hux vera. Aħna nibdew, inti kif sir taf fuq il-fostering għandi kurzita? Naħseb sirt naf, daqsna feżat, naħseb media, ġifiri jew fuq television u anka fuq gazzetti u hekk. Ġifiri qatt ma kont intqajt ma' foster parents qabel, ġifiri l-ewwel esperjenza li kelli, u mbagħad naqra nfittex biex inkun naf xi differenza l-ewwel dak iż-żmien kien bejn il-fostering u adoption allura. Ovvjament riċerka kienet fuq hekk. U mbagħad b'mod il-mod mort il-kors u wara xi sena li għamilt il-kors kum dejt nifosterja. Ekku. U din l-esperjenza, il-familja tiegħek, kif affettwata? Il-familja immedjata, minn jiena kont l-iktar waħda li nixtieqha, ġifieri anke r-raġel kelli nikkonvinċih naqra. Imma mbagħad wans li aħna aċċettajnieh, l-extended family ġifieri nanniet, żijiet u hekk, kulħadd beda jaċċetta fil-familja. Imma jisna bdejna ninkwetaw għax bdejna ngħidu jekk da xi darba jitlaq biex aħna ħanweġġgħu lilhom ukoll għax dik l-qasko naħsibniha fil-bidu, speċjalina kienet. Punt importanti. Ma konniex sibniha, mbagħad b'mod il-mod bdejna ngħidu xi mbagħad ovvjament isiru jħobbuh, isiru jkunu jridu jġaraw, il-birthdays u hekk, u Christmas u hekk. Tant isir parti mill-familja li tinsa li huma jinsew li huwa foster, li jisu għed minn tagħna. Ekku, naħseb din hija xi ħaġa li forsi tgħidha. Imma tgħixha differenti. Anke tfal hija importanti li jħossuhom parti mill-familja, li m'hemmx differenza bejn it-tfal tiegħek u dawn it-tfal. Dak kollu skop. Ġifieri jkun hemm importanti li hu jitrabba li jħossu integral part of the family. X'inkella jekk jibda nbidu jħossu li jmu biex parti, mbagħad ovvjament l-iskop tal-fostering ikun. Kemm ilkom issa dejn l-esperjenza tal-fostering? Jiena ġibtu ta' 7 months kien għadu baby, llum għandu 4 snin u nofs kważi. Ġifieri kważi 4 snin. Żvilupp f'tarbija li qed isir tifel. Kien tarbija kont ħafna l-ewwel xahar, imma mbagħad patta ħafna bikbir. L-ewwel sena sentejn ma kinux faċli. Issa tikber ġifieri huwa very active child imma very lovable ġifieri. Umli ħafna ta' li qed tgħid, ġifieri din għamlet li twali u r-raġel ma joqdux. Ħabba tat-tifel ġifieri. Kien hemm diffikultà minnaħa tat-tifel jiġifieri. Ġifieri jiena ħsibt li ġibu baby tajt ħafna jgħidu ġibu baby m'għandekx problemi. Imma saċ 7 months li għamel l-istitut kienu ġa ħallew l-effett tagħhom. Plus ovvjament in-9 months li kien hemm qabel. Ġifieri dawk ma nistgħux ma nagħtux kasom. Allura hu li ssib ħafna diffiċli huwa li ma kienx irid li jiena nżomm pereżempju fil-bidu. Kien issir it-taċċ għalih ma kienx xi ħaġa sabiħa għax huwa mill-isptar u kull darba li mis soħdem kienet it-tingiża ta' xi labra jew hekk. Allura anke dik fejn jiena kont naf li babies iħobbu li xi ħadd jerfaħħom cuddling u hekk u kien jirreżistija ħafna. Allura it was a matter of time and many of days u crying u ma nistax nerfa' u xiktar jikbi. Ma kienx faċli. Ġifieri għandek bżonn ħafna żmien sakemm tibda tidra u jiena kelli tiegħi qabel u tiegħi kien ovvjament kompletament differenti.
U dinja il-fasċinu li tal-fostering li inti ikollok l-esperienza tijak titħol għalija u tajt mela issa di l-esperienza jina nistana melek u nistana melek u intri palma tajdinna Nikolet tok realta differenti ħafna. Kellim niftit fuq minn arma nitlu f'ħafna dettal Nikolet imma relazzjoni mal-familja biologika ta' t-tifel. Għalek, jina dejjem ħassejt li importanti ħafna li ju ommu ankan bissi li kukux ta' tikun jaff minn umma. U dejjem xtaqt ġifir dejjem ġellit biex u jkollu kontatt mal-om. Kien possibli u fil-fatt jkollu kontatt it-sona doff imma the moment that you have once every 2 months. U jisni dejjem nkellmu pozitivament li ħajmu jintaqa magħha u mill-ewwel ġifier mill-ewwel viżits li kelli dejjem mar tajjeb ħafna magħha. Għalbidu ma kontx inkun hemm jiena miegħu allura kienet naqra ħard fuq it-tifel u kien jikbi ħafna hekk. Imbagħad bada tkellim ta' ma' social workers u hekk għadna li huwa ħafna ħjar li jekk inkun hemm jiena u għamt id-differenza kollha. Għax hu ħass li jiena kont hemm ħassu secure u fl-istess ħin kienet jibni relazzjoni mal-om bil-mod il-mod. Fimni darba kull xarajn sija, kull xarajn mux sir jafu ħafna, ma l-menu daħ jikbir ħajkun jaf li jommu mxtaqqa t-taraħ, kellu ċans jara u jiena ma zammejtux l-ura mill jara. Esperienzi bħal ma dakem semmit Nikolet, għalla għol jaf jtada daqs gżajra. John, taħseb li naqsu minn dik il-sens ta' rabja fit-tfal? Għandek, jina su minn l-naf l-istħana, jisek għandek tifel l-sfortunatament, minnħabba l-esperienzi kif semmit Nikolet tal-isptaru da, jisu daħlet il-biża fih u kien hemm disregulation kbira ġiġa. U jissu anke meta kienet jara lill-mama, right, tant kien għadu mhuwiex ċert x'qed jiġri ma jiġrix. Illi kien importanti li għamilna ħana fil-kors nitkellmu dwar importanti li l-forsi kejs jisu jsiru it-termostat ta' daw it-tfal. Qed tifhem allura hemm għandek forsi kellek jikkalma s-sitwazzjoni qed jassigura lit-tifel illi everything is okay. U bil-mod il-mod dat tifel fil-fatt aha kif qed tgħid Nikolet at least mal fil-preżenza tal-mama dik il-biża minħabba l-preżenza tal-foster care għenet ħafna. Allura tista' tweġġel din is-sitwazzjoni li l-om bioloġika għandha bżonn il-preżenza tal-foster care biex tikkontrolla lit-tifel. Però mbagħad meta ħana nispjegaw lill-ġenitur ukoll qed tifhem u naħseb Nikolet waħda mill-affarijiet li għamlek jina vera nambera għax n-naxxila li l-lom tibni dik il-relazzjoni fejn li l-ek naf dak, ġivjien naf ma minn ijet għandi stima kbira lejk li għed tamel dil-bicċa xol għal-ibni u naħseb dika messaċ li ħadet l-lom għed tifem u naħseb dik importanti ħafna. Jimmin ħataħħa kienet very very unselfish ġifiri emnet li t-tifel taħħa jkun aħjar jkun ġo foster care mill-li jkun ovvjament maħħaxi, mux ma kienx kapaċi li t-rabbi. Fil-program tana il-tajna ma' min jgħamil għadin lażla u naħseb illi minn meta kellna dik l-esperienza hawnhekk, naħseb illi n-nies waqfu jiġġudikaw daqshekk. Jew għalmenu naqsu mill-li jiġġudikaw. Xafna drabi Nikolet impinġu le din l-istampa vera kera ta' dawn l-ommijiet iktar mill-missieri dejjem teħellhom fiha din l-istorja. Ta' dawn l-ommijiet li forsi xarru każa lil-wliedhom mhux kapaċi jgħidu ħsiebhom, eċetera, eċetera. Ħadulhom it-tfal. Għax meta tisma' l-istejja ta' dawn l-ommijiet ta' min ikunu batgħu ħafna u kellhomx childhood sabiħ, ġifieri huma waslu fejn waslu llum għax ħabba l-istorja li kellhom qabel, ġifieri qed tibda tisma' l-ħajja li huma jgħixu ħafna minnhom ġol situations u wkoll kienu. Allura ma kienx ħajja faċli, ma tistax tiġġudika. We're just hearing, u diffiċli ħafna li jom tagħti t-tifel jew t-tifla tagħha l-istitut. Ġifieri qabel ma tagħmilha. Meta tiltaqgħu, kif tkun l-atmosfera? Issa li forsi t-tifel ikkalma iktar, fuq xiex titkellmu per eżempju? Depende ħafna fuq il-foster care għandha ħafna, jiena nkun serena ħafna, t-tifel ippreppara ħafna minn qabel, pożittiv, jiġifieri dejjem nħdula xi ħaġa, jew xi rizzatti tiegħu, jew xi kraft li kollha mill-iskola, kważi dejjem iġib xi ħaġa żgħira magħha. Allura nkun wisna looking forward għal din l-esperjenza. Mbagħad jisu wara li ħallija jiġi jiġri lura u ħammru lura d-dar. Ġifieri ma tisaqsini fuq għaxi kultant u najdlu s-da waqt naġġaw narawa.
l-importanti tatni hint u koll psychologist kienet li nieħu it-tratt jiena magħha u miegħu, ġifieri li aħna nkunu tlieta flimkien. U nex li nieħdu l-aħħar viżit li kelli issa biex nagħmlu ħdejja x'huma tfal għalihom biex big deal, you know, l-aqwa li hemm it-tnejn, għandu tnejn mhux m'għandu xejn. Ekko, naħseb dak huwa l-iktar messaġġ ċaru. ċaru b'saħħtu li qiegħda tagħmlilna llum Nicolette. Tfal li mhux m'għandhomx om jew m'għandhomx misier, imma addirittura għandhom żewġ ommijiet. Imma għax hija realtà li fl-aħħar mill-aħħar il-priorità hija t-tifel f'dan il-każ, għax vera. U naħseb importanti li anke l-itfal forsi aħna dik li nara fil-vantaġġ fil-fostering milli fl-adozzjoni, li fil-fostering, il-fatt li jkollhom il-kuntatt u jkun jafu l-istorja, dik importanti ħafna it-tfal u kważi kważi aħjar tibdija minn meta jkunu qed żgħira li huma diġà jafu ċertu affarijiet milli jgħaddu snin u mbagħad issa titfaċċa s-sitwazzjoni li fil-fostering fil-verità qatt ma tkun hekk. Inti dejjem xi tip ta' kuntatt jekk mhux mal-mama, forsi man-nanna, ma xi ħadd minn tal-familja ħajkun hemm. U naħseb dik tgħin ħafna fil-psikoloġija ta' tfal illi naf fejqiegħed l-istorja naf. Forsi l-ġigsaw puzzle qed tibniha. U allura dawn it-tfal mhux ma jafu xejn u għandhom ħafna mistoqsijiet għax forsi ma nirrealizzawx naħseb Nicolette li ta' l-età li qed issemm inti tliet snin ma timmaġinax li dan għandu xi mistoqsijiet kbar xi saqsi imma jsaqsik. La jsaqsi fejni fej toqgħod anke lilha x'in jeda. Ma inti fej toqgħod eżatt. U ġifi jsaqsija. Ġifi le taħseb li meta jkunu żgħar ma jkunux jafu huma jsaqsu ħafna mistoqsijiet u jkunu intelligenti għax huma jafu x'in jiġri. They're very much aware. Naħseb joħolqu realtà tagħhom u dik irridu naħseb noqogħdu attenti li aħna dejjem nitkellmu fuq il-fostering għal ġid ta' tfal. Lilhom taħseb li qed tagħmlilha ġid din ir-relazzjoni li bnejtu issa flimkien? Aħna naħseb għamini i kienet xewqa tagħha li taraħ. Sfortunatament huwa l-unika wilt li qed tara bħalissa x'l-oħrajn għadha m'għandix kuntatt magħhom. Allura li qed something very special u li għalmenu tista' taraħ naqra xi kultant u hekk. Naħseb tagħmilha ġid, għaliex le, għamin tagħmellilu u tagħmellilha ġid. Jiena lissa qed narab bħala xi ħaġa pożittiva ħafna sal-futur ma nafsa jiġri. Ġifieri però qed inħoss li jekk nibqa' jekk jibqgħu f'stability ta' foster home u jibqa' kollox kif inhu u tantu secure li what can happen outside bista' taffett waqt daqshekk palli kieku jinna f'istabilità tiegħu mhux edhem. Naħseb dan huwa punt illi huwa importanti ħafna li qed tagħmel Nicolette, illi fil-fostering is-saħħa l-itfal mhux tibni ħajt biex tipproteġihom. U naħseb dan huwa messaġġ kważi kważi mhux fil-fostering biss, naħseb fil-ħajja ġenerali. Għaliex inti ma tistax iżommhom ġo bozza l-itfal? No, l-importanti li inti permess tal-foster home they become secure. U naħseb dik l-iktar ħaġa li nistgħu nagħtu dat-tfal li once li jieħdu dik, daw jistgħu jmorru fejn iridu. U xi ħaġa li semmejt inti dwar ir-realtà għax kunu qed jibnu r-realtà tagħhom, naħseb importanti li kollhom realtà mill-li fantażija ta' minn il-mama jew minn il-papa. U naħseb dik importanti ħafna. Għax il-fantażija tista' tkun jew xi ħaġa li hija sabiħa ħafna jew kella hija kera ħafna u iktar hemm ċans li tkun kera ħafna u allura tkun anke ma naħsibx li huwa fair fuq il-ġenitur. The unknown is ugly hu. Taf tpoġġihom il-kliem Nicolette. Grazzi ħafna tal-li ġejt iżżurna, Nicolette, grazzi ħafna li qed tal-istatina. Infakkar li kom telespettaturi qegħdin taraw l-informazzjoni fuq fejn tistgħu iċċemplu, tistgħu wkoll iċċemplu 179. Infakkarkom li jekk intkom ħajrin li tifosterjaw trabbu tfal, tridu tagħmlu kors li huwa organizzat tajjeb ħafna minnaħa tal-Aġenzija Appoġġ. Nirrakkomandalkom li intkom iċċemplu l-Aġenzija Appoġġ. Hemm ħafna tfal qed jistennew familja biex tkun tista' trabbihom fl-imħabba u fl-għożla bħalma qiegħda tagħmel il-familja ta' Nicolette. Ibqgħu magħna minn hawn niftitu ħarsen nitkellmu